L-iskart perikolus li ser joħroġ mill-Power Station ta' Dellimara ser ikun qed jgħaddi mit-toroq prinċipali ta' Marsaxlokk, Ħalaxa, Iż-Żejtun, Ħaltarxin, Il-Gudja u Birzebbuġa. Ir-rotta li minna ser ikun qed jgħaddu l-containers tfasslet mingħajr konsultazzjoni ma' ħadd kif jixdu s-sindki ta' wħud mill-lokalitajiet illi tkellimna magħhom. Bħala konsil ma ġejna konsultat ħadd. Bħal ħafna affarijiet oħra. Ħadd ma qalilna xejn, inna nafu sinna nafuh mill-aħbarijiet. Le, jena bħala konsil waqsina personali, ħadd ma konsulta mal. Bħala konsil Birzebbuġa aħna ma ġejniex ikkonsultati. Studju li sar fuq l-impatt ta' traffiku juru kif ta' kuljum ser ikunu qed jgħaddu minn dawn ir-rotot mal-4 containers tal-20 piet il-wieħed, illi 2 minnhom ser iġorru skart perikolus. Il-Viċi Sindku tal-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk qal li dan kollu seta' jiġi evitat li kieku l-Gvern għażel Power Station li ma taħdimx bil-heavy fuel oil. Issa, apparti minn hekk imma jekk il-Gvern webbes rasu jibqa' billi juża dan it-tip ta' fuel, allura biex minn Dellimara imur tal-Freeport qegħdin ngħidu m'għandux għalfejn jgħaddim it-toroq. Aħna qegħdin nipproponu li jista' jmur bil-baħar. Jien naħseb hekk jaqsam minn fuq il-baħar, aħjar milli jaqsam fuq l-artu. Is-seba' kunsilli lokali involuti qalu li l-Gvern kien fidmir li jikkonsultom għaliex fin-nofs hemm involuta saħħet in-nies. U aħna bħala konsil nikkundannaw din dal-aġir li fejn jidħol il-lokal tagħna ma niġix ikkonsultati b'sitwazzjoni bħal dan. Nemmen illum il-ġurnata il-lokali hekk qegħdin hemm biex jiġu konsultati dwar dak kollu illa jista' jolqot ir-residenti tagħhom. Il-containers li fih ser ikun qed jinġar dan l-iskart perikolus ser ikunu issiġillati u ċertifikati. Ma dan ukoll r-rapport ippreżentat mill-Ena Malta juri li l-ġar ta' dan l-iskart jaf ikun perikolus jekk jinqala xi inċident.